Fis-sfond tal-presidenza attwali ta' pajjiżna tal-Kunsill tal-Ewropa, ittellat l-10 konferenza għal-Ministri responsabbli miż-żgħażagħ bilan li jkun hemm reżiljenza u parteċipazzjoni akbar mill-ġenerazzjoni żagħżugħa fl-Ewropa kollha. Għal-konferenza li ttellat f'dar il-Mediterran bejn l-Erba' u l-Ħamis, attendew madwar 400 parteċipant u delegati żgħażagħ mis-46 stat membru tal-Kunsill tal-Ewropa. It-tema prinċipali f'din il-konferenza kien kif ħajja demokratika iż-żgħażagħ jiġu inkorporati fil-proċessi tat-tieħid ta' deċiżjonijiet. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima sostna li l-konferenza qed tirrevedi l-progress u l-iżvilupp li seħħew minn meta saret l-aħħar laqgħa 13-il sena ilu, waqt li se toffri forum biex ikun hemm skambju ta' prattiċi tajbin, jissaħħaħ l-impenn politiku u tingħata direzzjoni għall politika Ewropea taż-żgħażagħ għad-deċenju li ġej. Naħseb li pajjiżna tiġawra bil-fatti l-importanza taż-żgħażagħ insemmi il-Vot 16, insemmi il-Youth Advisory Forum. Fejn hekk iż-żgħażagħ huma parti integrali minn dak li huwa l-proċess ħaj u demokratiku ta' pajjiżna. U allura naħseb li hemmhekk qed ikunu ta' eżempju għal diversi pajjiżi oħra anke fuq livell Ewropew li ż-żgħażagħ għandhom jieħdu sem importanti f'dik li hija l-ħajja pubblika u diversi deċiżjonijiet li jridu jittieħdu mill-pajjiż minn żmien għal żmien. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Ellen Berset sostna li b'diversi realtajiet bħall-użu tal-intelligenza artifiċjali tfassal il-pjan Ewropew għad-demokrazija. Dwar il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa u għalli Malta membru importanti għall-Kunsill u jinsab sodisfatt speċjalment bl-importanza li tat liż-żgħażagħ fit-terminu tagħha. Fost dawk li tkellmu wkoll fil-konferenza kien hemm il-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef li hu wkoll responsabbli miż-żgħażagħ u l-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet fost l-oħrajn.